Malti qabelkom ħallinniet. Inselmulkom sinjuri u nilqawkom għal shooter tal-lum jekk taraw xi ħaġa interessanti batwilna hawnhekk. Il-jum tal-ħaxix it-tajjeb. Ija, ekkon sena fil-fadek, akkon ma kiltux illum provaw kullu kemm jista' jkun ħaxix. Issa toqgħod taħseb fuq il-ħaxix u il-Malti. Il-Malti jħobb idaħħal ħafna il-ħaxix fil-lingwaġġ tiegħu. Nasa legali. Il-ħaxixa, il-ħaxix. Eżempju, waħda mill-iktar affarijiet importanti hija il-patata. Dik ħaxix. Patatanda. Patatanda. Mbagħad jekk xi ħadd ma jkunx daqshekk intelligenti ta' dak basla. Basla dak. Bad ħallaġġ il-ħass mal-bass. Fija ħseb kbir. Issa xi ħadd li m'għandux l-affarijiet kbar. Pizzella. Għandu pizzella. Issa anka nużaw għal affarijiet oħra moħħ ta' piżella, taf kif taf minn ħobb juża dik, hemm bezzina. Favorita tiegħu. Lilek mhux piżella ħanajdlek, imma bot piżelli f'daqqa. Però l-iktar waħda li tista' tgħid użata. Ġidra għaliex inti għawna ġdur, ngħiduha kif inhi. Nemmen illi kieku is-sur Market daw il-ħxejjex ma jużawx fil-lingwaġġ tiegħu. Ġeju. Ħammorru naraw ftit etikett ma' sur Market fuq il-button. Jiena Raymond Market, ir-rej tal-etikett. That's Pushy my cat. And that's Yvette, il-mara tiegħi. Id-doq il-klarinett. Sur Market, x'inhi dil-ħaġa tal-bottuni? Annimal u bodbot hekk ngħidlek, għażbonġu ma tajt edukazzjoni, etikett. Bonġu tal-am issa. Mhux hekk. Mhux hekk, intilek fidlam. Sanders ilek ħafna fidlam. Sander bla essi. Għandek raġun, Anders. Xiti tkun taf, Anders. Mhux fuq il- Bottoni, ora. Allora mhux hekk. Ora, ħanajdlek tal-bottoni, ħanajdlek mela. Mela inti li bes qmis, jiena li bes ingravata, allura ovvjament tkun buttoned up jekk ħad tilbes ingravata, però jekk ħad tneħħi l-ingravata tista' tneħħi sal-ewwel bottuna. Tajba, xejn kara isek tal-mużew u bija magħluqa. Jekk tkun ħafna sħana, sa-tieni bottuna permissibbli illi tneħħiha Sander ukoll. Inti it-tielet bottuna ġieli neħħejta? Hemm l-ignoranti, ignoranza. Hemm qed taqaf bassezzi kbar għax inti sa-tieni bottuna biss. Jiġifieri bottuna nkun baxx. Baxx, ħamallu u ignorant. Tara ma konx naf. Issa taf. U tallimt xi ħaġa, Anders. All right. And that's my cat. U l-mara tiegħi Yvette, il-doq il-klarinett. U nsellmilkom ħbib tiegħi tan-net. X'net, one. U beda l-istaġun tal-fkieren fejn jiġu jbejtu għandna, U aħna nkunu hemm fil-mument u għandna xi ħadd li qiegħed qassa mal-fkieren fuq il-bajja tal-ġnejna. Sew. Hello, marrajt ġejna nifilmjaw. Waqqaf il-filmik. Enta għankom permess. Aħna tal-wan. Tal-wan, għakak ma konx permess għatta tiġu. Ija, inti taħdem mal-liera jew il-ċentrast? Mafx. U ma jinterqilla u jitħu ċek u xepportani, naħdem ma mux notna lejja jen. Prosit, nistaqt ngħidlek prosit tal-li bniedem rasu fuqon u bħalek hija tassa. Ma da, wow. Fkiera, l-fkiera. Fkiera, daħħa x'nifhem fihom, da għalek ta' fawlili. Entuzjast. Anka l-on għandi għal-fkiera. Asma, taf tana fajn fakruna tal-art minn fakruna tal-bahar. Waħda tkun mixja fuq l-art, ruħa tkun għattom fil-bahar. Taf li nalafhom minn saqajhom. X'għamel waħda bil-flippers u l-oħra li naħseb mhux hekk. Ħanorik, tara dik tem. Imma tix tara, t-dobbis ta' maħda bil-nail polish, dik tal-art. Għala, zom, dik turista. Għala, tafdu torta s-sittu maħalat. Nafram jefad nifekren hier. Bil-mod! Go around! Bil-mod, il-turisti dawru. Ignorant! Il-turisti dawru r-rota tkellimhom. Oh, dawru li. Ġoħra flok ir-rota, kolli għaddu li minnaw jen. Isma, insomma, grazzi tal-li inti u nisbħalek edina sal-ġnejna sabiex ma s-silx ħsara lil daw il-bajt tal-fkieren.
Fejat. Ġnejna. Ġnejna. Mara li, ħazija, Manuel Island. Manuel Island jien, mux ġnejna. Ma zomna, Manuel Island hemm il-bajt jinfaqgħu tal-fkieren. Il-bajt tal-fkieren naħseb mawx, ma bajt taħatti uħraw ta' all right, take your pass, għax no bajt jera jala. Da kollox għallum nil-taw għada. Għalikum!